Aktar minn 20 entità f'Malta laqgħu l-istedina tal-Uffiċċju tal-Kummissarju għal ħarsien ta' drittijiet ta' persuni bi problemi ta' saħħa mentali biex jipparteċipaw fil-Ġimgħa Ewropea għas-Saħħa Mentali 2022. Dawn l-entitajiet jaħdmu fl-oqsma differenti tas-saħħa mentali mill-prevenzjoni sal-kura u s-sapport. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet li saret f'Dar Kenna l Saħtek fl-Imtarfa li matul ntqal ukoll l-istatistika dwar il-persuni li ddaħlu b'mod involontarju fl-Isptar Monte Carmeli fis-sena 2020 tur li minn ftit inqas minn 500 pazjent involontarju, 30% kienu żgħażagħ u adolescenti f'etajiet taħt 30 sena. Il-proporzjon bejn irġiel u nisa u ta' 3 irġiel għal kull mara li jbatu minn problemi ta' saħħa mentali. One News tkellem ma' Dr. Denis Vella Baldacchino li huwa l-Kummissarju għal ħarsien ta' drittijiet ta' persuni bi problemi ta' saħħa mentali. U semma raġunijiet għaliex fl-aħħar snin in-numri brabta ma' dan telgħu il fuq, speċjalment għal piż-żgħażagħ. Żdiedet minħabba fil-pandemija, għax il-pandemija żiedet l-iżolament, l-eluq u dawn l-affarijiet kollha. Madankollu b'sodisfazzjon Dr. Vella Baldacchino rrimarka li llum b'differenza għal passat hawn iktar kuxjenza u għajnuna brabta ma' din il-materja. In-nies qed isiru aktar konxi u għalhekk din il-ġimgħa hija importanti. Il-problemi ma jistgħux jibqgħu magħluqin. Ma rridux in-nies jiggravaw biex meta jkunu fi stat kritiku ikollhom jirrikorru għal sptar jew affarijiet iktar fatali. Dr. Vella Baldacchino rimarka l-importanza ta' din it-tip ta' kollaborazzjoni. Għall-ewwel darba f'Malta dis-sena ingħaqadna mal-kumplament tal-Ewropa u qegħdin niċċelebraw din il-ġimgħa partikolari. Il-kelma tiċċelebra forsi mhix eżatti korretta, imma prattikament qed inżidu l-arfien tal-problemi relatati mas-saħħa mentali u b'fokus partikolari fuq iż-tfal, iż-żgħażagħ l-adolescenti.